Dak li qed iseħħ bħalissa qed jerġa' jtappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, għalhekk għandha tittieħed azzjoni immedjata u verament issir tindifa politika. Stqarrija oħra jibsa li it-tmexxija ta' Roberta Bela, stqarrija li waslet mill-Kamra tal-Kummerċ fejn qed tappella lill-poplu biex jagħti każ ir-reperkussjonijiet serji ta' nuqqasijiet fit-tmexxija tal-Gvern u l-imġiba mhux etikament korretta mill-politiċi li bħalissa qed jirrenjaw fil-pajjiż. Il-Kamra appellat sabiex persuni pubbliċi jagħtu każ tal-fatt li rispettivament għad-dritt li jkollhom ħajja privata fejn ikun hemm aġir mhux etikament korrett il-pożizzjoni tagħhom ma tibqax waħda tenibbli u għalhekk li l-politiċi jridu jżommu standards ta' mġiba tajba kemm fil-ħajja pubblika kif ukoll f'dik privata. Il-Kamra tal-Kummerċ tinsab iddispjaċuta li dak kollu qed iseħħ bħalissa qed iwassal biex tittappan ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Tisqar li dan kollu ma jirriflettix tajjeb fuq dawk il-politiċi li dejjem imxew ma' standards etikament korretti u li baqgħu jaħdmu sabiex verament iġibu l-interessi tal-poplu l-ewwel u qabel kollox. Il-Kamra tal-Kummerċ tispjega kif il-ħsara li qed issir lir-reputazzjoni ta' pajjiżna taffettwa l-investiment li jattira pajjiżna, dan peress li din l-imġiba issaħħaħ standards etiċi foqra fost il-ġenerazzjonijiet futuri. Il-pajjiż kollu qed jispiċċa jħallas prezz għal dawk li l-Kamra tal-Kummerċ issejħilhom kummiti fl-ogħla istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Għalhekk quddiem dan kollu l-Kamra qed tappella lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż biex jieħdu azzjoni minnu fih u verament issir tindifa politika.